Konferma mill-qorti li d-deputat nazzjonalista Tony Bezzina bat ħaddiema tal-gvern jagħmlu xogħol fil-każin nazzjonalista fiż-Żurrieq u wara ġielhom jiffirmaw dikjarazzjoni falsa. Dan meta Bezzina ma jnatax raġun f'libelli li fetaħ brabta ma' artikli fil-Kulħadd u l-Orizzont li żvelaw kif kien bat ħaddiema tal-gvern jagħmlu xogħol f'dan il-każin. Quddiem kritika qawwija, Tony Bezzina kien iddifenda ruħu bil-libelli. Iżda l-qorti ma tatux raġun f'każi li nfetħu kontra l-editur tal-Orizzont Joseph Caruana u l-eks editur tal-ġurnal Kulħadd Tony Abela. Iktar minn hekk il-qorti qalet li mill-provi rriżulta li minħarsa lejn l-artikli li l-menta dwarhom Bezzina il-fatti kollha kif indikati jirriżultaw ippruvati. Fis-sentenza tal-qorti intqal l-ħaddiema marru għax-xogħol fiż-Żurrieq bil-vant tax-xogħol li kienu bih u jirriżulta kkonfermat mix-xhieda tal-ħaddiema stess li huma marru wara nofsinhar u għalhekk ħassew li marru waqt il-ħin tax-xogħol kif ingħad fl-artiklu. Il-qorti qalet li jirriżulta wkoll li huwa minnu li r-rikorrenti lestilhom dikjarazzjoni li kellha tiġi ffirmata mit-tliet ħaddiema. Finalment kienu koll ippruvat illi tliet ħaddiema ttieħdu waqt il-ħin tax-xogħol għand notar tal-fiduċja tar-rikorrenti biex jikkonfermaw affidavit ieħor preparat għalihom bil-ġurament. Ma naqsitx lanqas riflessjoni dwar l-irwol tal-ġurnalist. Fis-sentenza il-maġistrat qal hekk. Bħalma dejjem insistiet din il-qorti, il-ġurnalist mhux biss għandu id-dritt li jxandar informazzjoni ta' tali tip, iżda għandu dmir illi jassigura li l-poplu jkun jaf bl-azzjonijiet meħuda mill-politiċi li jiġu eletti mill-istess poplu. U sakemm tal-informazzjoni tkun sostanzjalment korretta, din ma tistax titqies bħala libelluża u malafamanti fil-konfront ta' min iħossu urtat biha. F'dawn il-każi l-avukati kienu Jana Mikallef Stafraċ, Veronique Dalli u Tony Abela.